L-aħħar ġimgħat kienu ta' suċċess kbir għall-Gżira Uċija b'eluf ta' Maltin u turisti jaqsmu lejn Għawdex fi żmien li hu relattivament kwiet. Il-pjan tal-Gvern għal Għawdex kien ċarsa mill-ewwel ġranet tul din il-leġislatura. Attivitajiet bħal lejlet Labsin Notte Gozzitana, il-Go Zo Free Travel Weekend u l-iktar attività riċenti Bethlehem Fine Silem. Fid-dawl ta' dawn ir-riżultati pożittivi l-Ministeru għal Għawdex se jkun qed jaħdem biex joħloq attivitajiet simili fil-ġimgħat li ġejjin. Waqt li kienet jieħu sehem fuq One Breakfast News fuq l-Istazzjon 1, il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo għalli se jkun qed jipproponi li trasport lejn lokalitajiet li fih se jsiru attivitajiet tal-karnival ikunu b'xejn. Min jixtieq jitla ġo Għawdex għall-karnival tan-Nadur tar-Rabat m'għandux għalfejn jitla bil-vettura tiegħu imma nagħmlu sistema ta' trasport b'xejn illi mill-imġar tista' twasslu r-Rabat, tista' twasslu n-Nadur, ikollok il-parking less, jiġifieri dak li jkun m'għandux għalfejn joqgħod iħabbel moħħu fejn se jipparkja fuq l-ispejjeż tal-vettura. Dan bilan li jżid l-ammont ta' Maltin u turisti li jitilgħu Għawdex u fl-istess ħin itaffi l-konġestjoni ta' traffiku.